Negozji żgħar u medji se jkollhom l-opportunità li jidħlu għas-swieq kapitali fil-Borża ta' Malta l-ewwel darba. Dan permezz tal-programm Prospects imniedi mill-Borża ta' Malta. Il-parti l-kbira tan-negozji Maltin huma żgħar u medji u diversi huma mmexxija minn familji. U minkejja l-impatt b'saħħtu li għandhom fuq l-ekonomija Maltija, il-profittabilità u l-opportunitajiet ta' tkabbir jaffaċċjaw diversi sfidi. Issa spjegalna l-Business and Product Development Manager tal-Borża ta' Malta Cliff Patch Prospects se joffrilhom opportunitajiet ġodda. Malta u kif ukoll barra minn Malta l-SMEs waħda mill-problemi li għandhom huwa li m'għandhomx biżżejjed aċċess għall-flus. U għandhom bżonn il-flus, l-investiment, ġifieri kapital biex ikun jista' jinvestu, jista' jikbru, jista' jimpjegaw iktar nies, iżidu l-turnover tagħhom, jiffittxu swieq ġodda, eċetera. Prospects għalilna Patch se jkun prodott interessanti għall-SMEs li għandhom bżonn aċċess għal kapital ġdid. Dan b'mod sigur, trasparenti u regolat. Spjegalna kif s'issa swieq fil-Borża ta' Malta kienu miftuħin għal kumpaniji relattivament kbar, b'ammonti li jlaħqu anke l-20 u 30 miljun euro. Però Prospects se jiftaħ dan is-suq għal kumpaniji li l-offerta pubblika inizjali tagħhom tkun ġeneralment bejn miljun u 5 miljun euro. Fl-istess waqt l-ekwità li titpoġġa fis-suq se tkun flessibbli. Dan anke biex jingħata appoġġ għal bżonnijiet ta' suċċessjoni ta' negozji tal-familja. Fej il-main market tagħmel listing tal-equities għalmenu 25% minnhom irid ikunu in the public hands, taħt Prospects m'hemmx minimum. Jiġifieri kumpanija tista' tidħol fuq Prospects bl-equity tagħha u tagħmel IPO tista' tbieħ percentaġġ kemm tkun komda hi. Kif dan il-proġett għadu kemm tħabbar bħalissa, il-Borża ta' Malta tinsab fil-proċess li tattira leha l-hekk imsejħa Corporate Advisors. U allura l-Corporate Advisor ir-rol tiegħu se jkun li jintroduċi l-kumpanija lejn is-suq, jaċċerta lilna kif ukoll is-suq li l-corporate governance tal-kumpanija huwa ta' livell adekwat u li jkun hemm ċertu trasparenza. Jagħmel ukoll due diligence importanti ħafna. Malli il-corporate advisors ikunu magħżula u mpoġġija fuq is-sit smeprospects.com, kumpaniji interessati jistgħu javviċinawhom biex jibdew il-proċess. Biex bekk fix-xhur li ġejjin ikun hemm l-ewwel kumpaniji fuq il-Borża ta' Malta permezz ta' dan il-programm. F'kummenti ma' One News, il-Ministru għall-Finanzi sostna li permezz ta' miżuri tal-Budget 2016 negozji żgħar u medji qed jingħataw aċċess għal iktar fondi. Dan b'inizjattivi bħal Prospects li saħħu is-suq finanzjarju u jiġġeneraw il-miljuni f'attivitajiet ekonomiċi.